Fit-tieni ħadd ta' Mejju kull sena tkun infakra dik li tagħti l-ħajja lill-bniedem, dik li trabbi lill-ulieda bl-aħjar mod possibbli, il-pilastru li tigwida l-tfal tagħha fit-triq it-tajba. Jum l-om m'għandu jkun kuljum, l-om tagħmel is-sagrifiċċji għall-ulieda, tissagrifika ħajjitha u ħina għal ġid tagħhom u fejn jidħlu ulieda ma ċedix pulzier. L-om mhux bil-fors hija dik naturali imma hija dik li twennes ulied ħaddieħor bimħabba u bożza. L-omijiet huma l-foster carers, dawk li adottaw, is-sorijiet fid-djar ta' tfal, dawk li tilfu l-ulied, dawk li ma rnexxilhomx iwasslu tqala sal-aħħar, dawk kollha li xtaqu li jsiru ommijiet imma għal xi raġuni jew oħra dan baqa' qatt ma seħħ u ma jistgħux iħadnu jew janqu lil uliedhom. Imma x'tifsira għandha l-omm għal dawk li m'għadix magħhom f'din id-dinja. Il-mama kienet kollox għalina u rabbietna, tlifnija kmieni sfortunatament ta' 50 sena u llum li jiena nafx itliftu. Mami kollox kienet taqgħet il-familja, ma xort għandi uħti kbira isal ma metana dik ġiet issa. Ibsa ħafna. Kollox għalija u għaw qiegħda u ġejna hawnhekk. Avvolja mill-bot imma xorta baqgħet maquda magħna. Bħallum hija ġurnata dieqa għalija għax jiena tlifta meta kont żgħira. Imma xorta ngawdieħu għax jiena mami naf xi ġifieri. Għandi tfal u li tlifti jiena nipprova nteħħlilhom. Xi tfisser il-mama? Mama kienet id-dar tiegħi, fejn rabbietni. Kienet dik l-ikel tiegħi, l-edukazzjoni tiegħi, llum il-ġurnata tliftniha. L-omm hija dik li qatt ma tħallik waħdek u li għall-ebda ċirkustanza ma tħallik tfendi għal rasek. X'memorija għandek tagħha? Sbieħ, ħafna. L-għoża li kienet tagħtina bżeti, aħseb li ma kienitx ċaħadna minn xejn. U kien għalkemm ma kienetx ċaħadna minn xejn kienet soda wkoll magħna. Lillum nirringrazzjaha minn qalbi u li għaddit li għaddejt l-ulied jiena wkoll. Meta tlifta ma kelli 13 sena, imma naf li kelli mami kienet tagħmel ħafna sagrifiċċji għalina. Aħna konna 6, għalkemm tlifna d-dadi wkoll, imma rabbietni fuq u jiena tipprova nagħmilha l-tfal tiegħi.